هللويا جلوريا للمولي نلقاكم أساس أخوة مالتين نلقاكم جوا ريفر اوف لاف نلقاكم في وسطنا الليلة المساتشيخور لزقور هيكون تباركة عليكم وفيرامنت نستنيت بداية فيرامنت نخص في سبيرتوتي اللي نمبر 1 بداية نخص من البيرة للمولاي يريد نوصل لنا المساج و شرط وفايت لي من بداية نخص وكل سبيريتوالمنت اللوم بداية نخص لي يسو مش عشان نتشاسى تاجي عشان ملعادو يسو ما يريدنيش نوصل لنا المساج ونحسب خاطفمو عاليش من عوفت ديهو بلان نقصر المولاي عاليش وكل apart اللي طلبت مطفال تياي انك المرة تياي طلبت عليا و يعني نسمعوا بالرقة دين الكلمة ورايا مصير قديس كلمني من الكلمة قديسة تياك أعطيني ريفيلاسيوني أعطيني عارفين مولاي تالكلمة قديسة تياك كومبلي أحدا فيا كومبلي ترانسفورماني وكومبلي كبرني ماتوراني وترانسفورماني permessa l-kelma qadisa tijak fissem Ġesu Kristu. Amen. Issimaw għaxem ħafna skritturi xħanuża ma'kom il-lejla. Kemm minnkom kontu għaw il-weekend li għadda? Kemm minnkom ma smajtux il-weekend li għadda tal-weekend li għadda, l-messaġġ tal-weekend li għadda? Il-weekend li għadda kien il-messaġġ imwek ma smajtuħx morru simawħ. Kien jisimu Revelazione divina tal-qdusija. Divine revelation of holiness. I encourage you tmorru tisimawh bir-reqqa. Issa, bej il-biraħ u l-lum dejt nħoss fl-ispirtu tiegħi li jisni l-mulej jridni nżomm fuq l-istess binari ta' messaġġ, jisni there's more, il-mulej jrid jagħti iktar, iwassal iktar. Il-titlu, jak tittati titlu dan il-messaġġ, huwa di imitazzjoni ta' Kristu. Bl-Ingliż, the imitation of Christ. Imitazzjoni, timita, jew timitaw, jew nimitaw, jew limitat, mhux limit. Il-imitazzjoni ta' Kristu. Jon kella sottotitolo tista' tgħidu hekk ara. Id-destin tiegħek jinsab fl-identità tiegħek. Id-destin tiegħek jinsab fl-identità tiegħek. L-identità tiegħek tiddetermina id-destin tiegħek. Isimgħu għadi. Għal dawk li intom tgħidu naħseb naffejsa jerbieħ da. Tmur imkien, ibqa' fejn int. Kelma waħda mill-mulejt biddillek ħajtek kollha, ħseb wara sija. Id-destin tiegħek jinsab fl-identità tiegħek. Ħafna minnkom tafu l-istorja sew ta' dak li bil-Malti aħna ngħidula liben il-ħali. Ġili smajtuha, ġili qrajtuha Luqa 15. Ma rajtuhiex aqrawha, immeditawha għax fiha ħafna laħam x'toħroġ minnha. L-istorja tal-liben il-ħali, number 1 hija storja fuq iż-żewġ aħwa u fid-dar tal-missier. It-tnejn kellhom l-istess wirt, it-tnejn kellhom l-istess missier u t-tnejn kienu fl-istess dar. Però t-tnejn kellhom identità differenti. Min punta di vista tagħhom mhux punta di vista tal-missier. Min punta di vista tagħhom infushom kienu jaraw lilhom infushom differenti minn li kif jarawhom il-missier. Wieħed minnhom kien jara lilu nnifsu skjaf avolja huwa jben fid-dar tal-missier.
L-ieħor kienu ħossu mhux denju wara l-iżbalja. Volja l-missier qatt ma ħares lejh binqas denjetà jew identità jew valur. Ħanaqsam xi messaġġi magħkom, xi passaġġi magħkom u se naraw kif il-ħin qabel ikollna l-ħin biex ħanaraw xi skritturi wkoll flimkien. Morru fl-ewwel Ġwanni 4. L-ewwel Ġwanni 4. 1 John chapter 4. L-ewwel Ġwanni 4. Kemm minnkom tafu xi tfisser l-identità? L-identità tfisser dak li int id-diskrizzjoni tiegħek. Min int bħala bniedem, bħala uman u speċjalment għal Kristjan, min int fajnejn Alla. Però wkoll hemm l-identità ta' kif int ħares lejk innifsek. Issa moħħkom hawn, ara ġejja rivelazzjoni minn issa. L-identità tiegħek ma tijiex int lilek innifsek. L-identità tiegħek itijilek min ġabek. L-identità tiegħek iġib. Issa, believe it or not, ħantikom biċċa mill-kejk oħra. Ħantikom biċċa mill-blatt oħra. Mhux ħanidħol fuq dan il-kompetu għax hemm ħafna xi tgħallem fuqha, però l-identità tiegħek, number one, jiena nemmen b'mod assolut dogmatiku li kull tifel u tifla għandhom bżonn mami u dadi fil-ħajja tagħhom. Jekk ma jkunx hemmhekk ħajbatu. U ħajbatu fl-identità. Però ir-riċerki li juru li l-iktar li jbatu huma dak li m'għandhomx identità sana ta' missier. Jew jiġu abbużati minn missier, jew missier abbandunhom, jew missier irriġetthom, jew missier għalkemm kien preżenti fiżikament imma ma kienx jaf kif ikun missier u ħafna drabi fl-esperjenza tiegħi dak li jiġilu hekk għax hu stess bata kellu nnaqqas milli kollu identità sana ta' missier f'ħajtu. Allura la ma jafx jirċiev ma rċevijiex ma jafx jagħtih. Imma mhux ħan nitkellem fuq hekk, ġieli nitkellem fuq hekk, imma ħan nitkellem mill-lat issa ta' Alla. Alla l-missier huwa l-aqwa missier. Dak żgur. L-aqwa missier. Issa, mela l-identità meta inti titwieled familja, meta żewġ uliedi Ġosej u Mikajas twildu fina fil-familja tiegħi tal-mara tiegħi, l-identità tagħhom kienet diġà lesta, is-settiljata. Ġiet mogħtija lilhom minn Anna, aħna tajnielhom. Amen. Tajnielhom jiġifieri mhux jiġifieri tajnielhom fil-konċipiment. Mhux meta beda jikbru u forsi jgħid li issa jiena Superman u l-ieħor Spider-Man. Forsi ta' tfal tista' tilab naqa' magħhom imma xorta mhux Spider-Man u laqqa Spider-Man. Sewwa aħseb wara dawk li ħawdu l-imħuħ ta' tfal u jiġi jgħidulhom inti jista' jkun girl jew boy u jkunu bil-kontra. Dak huwa talim diaboliku. Imma dak imbagħad hu messaġġ ieħor li jġibna fuq il-gazzetti headlines ġewwa Malta u ma jkunx l-ewwel darba. Sewwa imma l-verità min iħobba tinżillu wasel, ma min joboda tinżillu valenu. Amen? Ma mhux fuq hekk ħanitkellem. Imma ħanitkellem kif meta inti ġejt ikkonċeput fil-ġuf tal-Ispirtu Santu, iż-żerrija li inti tulit minnha kulħadd jgħid iż-żerrija. Anka skont il-Bibja fl-ewwel Ġwanni kapitlu 2 titkellem kif inti twilet miż-żerrija tal-Alla, tafu li fl-ewwel Pietru kapitlu 1 aħna twilidna mill-kelma tal-Alla. Fl-ewwel Pietru kapitlu 2 inti titwilet mill-isperma tal-Alla, letteralment hekk tgħid fil-Grieg. Mela fl-isperma, fiż-żerrija, il-mara m'għandix żerrija. Fl-isperma żerrija
tiġa hemm id-DNA sħiħa ta' dik it-tarbija. Taqbada di? Il-moment li inti tiġi konċeput, tibda l-battalja kontra l-identità tiegħek. Nixtieq niftaħ fuqha, ma mhux niftaħ fuqha. Ara biex ħatifhmu għal dawk li intkom għandkom it-tfal u għal dawk li taraw x'inhu għaddej madwar id-dinja il-battalja u tqallib li jridu jġibu fit-tfal għaliex hemm din battalja. Għax hija battalja ta' identità. Number one, aħna nafu li skont il-kelma qaddisa talla, meta Alla ħalaq il-bniedem ħalqu fi xbija talla. All right, daħal id-dnub u dik ix-xbija ġiet corrupted bl-Ingliż jgħidlek. Imniġsa. Imniġsa, all right. Corrupted. But once it twilet minn ġdid, ġenwinament twilet minn ġdid, terġa' tiġi irrikrejat, għalhekk kreazzjoni ġdida, irrikrejat ta' Alla. Mela sakemm inti titwilet minn ġdid, tista' tmur għand il-counselors kollha tad-dinja. Tkun qisek qed traqqa il-pannu kif jgħidu bil-Malti bil-qara aħmar. Tista' tmur tieħu l-mediċini. U mhux qed ngħidlek li mhux ma ssibx għajnuna temporanjament, imma jekk tidvera l-għajnuna tiġi bil-qawwa, trid titbiddel id-DNA spiritwali tiegħek biex inti tiġi irrikrejat, mhux krejat issa. Li Alla għandu għalik. U once li tiġi rikreat miġdid, tinnota li għadda kif skoprejt demonju. Demonji. Battalja spirituali. Kamilkom minnkom dawk li twilittu miġdid, intom iffaċċajtu battalja spirituali, għalajtu. Kamma minnkom ma kontux tafu bija dik il-battalja spirituali qabel? Ma kontux tafu bija? Kamma minnkom ma kontux tafu bil-battalja spirituali qabel? Sirtu taf bija bil-battalja spirituali di once li twilittu miġdid. Mela l-moment inti twilit minn ġdid bid-DNA spirituali talla fik bl-identità siġillata. In skoprejt battalja skoprejt demonju. U sallu dak kollu li huwa konness mad-destin tiegħek, dak kollu li huwa konness mal-pjantalla għal ħajtek, dak kollu li huwa konness ma' sejħa ta' ministeru li Alla għandu għalik. Dak kollu li għandu konness ma' wirt li Alla għandu għalik sew din id-dinja u beyond, kollu huwa konness ma' l-identità tiegħek. Kollu. Mela x'ħaj ġieled id-demonju? L-identità tiegħek. Jekk jirnexxielu jisraqlek l-identità tiegħek, int qatt ma tidħol fil-pjan Alla sħiħ ta' ħajtek. That's very serious. And now if you take it seriously, and if you really reflect upon it, you will realize that many, by majority, will never enter the plan of God for their life. Mux għad nedikom ma jmorru fil-ġenna, imma ftit jitħlu fil-pjan tal-la fajtu. Are you okay? Problema internazzjonali tul iż-żminijiet kollha tal-umanità hija dejjem l-identità. Dejjem l-identità. Jgħidula kriżi ta' identità. Identity crisis. U l-mulej f'dawn l-jumej qisu ma ħallinix naħseb fuq xi messaġġ ieħor, imma ħlif nerġa' ninforza inkompli kif jgħidu, insisti fuq dan. Għax il-ġimgħa l-oħra pratikament dak kien il-messaġġ fuq revelazzjoni divina tal-qdusija. U il-mulej qisu ma reġa' ħallini niżvija minn dak il-simili messaġġ biex il-poplu tal-Alla jiftakar kemm importanti li inti, kif jgħidu bl-Ingliż, you nurture, you protect, and you guard and you grow fl-identità li diġà qiegħda fik
في كريستو. Are you okay? كل حاجة اللي أنت هتفتشها في الحياة ديك is coming against your identity. كل حاجة اللي أنت تفتشها في حياتك أنت تيجي كونتر الإيدنتيتي ديك. Everything. Are you listening instead of playing? Move over. jekk inti timmissja li jkollok revelazzjoni ġenwina ta' min int, x'għandek u x'kapaċità għandek, inti mmissja 1000% il-pjan tal-Alla f'ħajti. 1000%. Think of any attack you want. Aħseb fuq li ma attakk li trid f'ħajtek li faċċjajt. Jekk hija marda hija attakk kontra l-identità tiegħek x'għandek. Jekk huwa inkwiet ansjetà hija attakk kontra ta' l-identità tiegħek min int. Jekk huwa limitazzjonijiet finanzjarji, limitazzjonijiet ta' talenti, limitazzjonijiet ta' għax tibża hija attakk kontra x'kapaċi tagħmel. Meta l-għadu jiġi kontra tiegħek u enti qed tirċievi messaġġ bħal daw ħadaqbdu b'revelazzjoni u ħatgħixu, tinnota li anke meta l-għadu jattakkak biex inti ma taqrax il-Bibja, biex inti ma titlobx, biex inti ma tixxirikx, hija kollha battalja kontra l-identità tiegħek. Meta l-għadu jattakkalek iż-żwieġ, u l-għadu jattakka żwieġ jew permezz tar-raġel, jew mill-avenju tal-raġel, jew mill-avenju tal-mara. Jew xi kultant mit-tnejn. Hija għall-identità tiegħek. Meta l-għadu ġi kontra Adam u Eva, x'kienet waħda mill-affarijiet, l-ewwel affarijiet li id-demonju saqsa lil Adam u Eva. X'qalek Alla? Li intom tkunu bħal Alla identità. Li tkunu tafu l-affarijiet bħalma Eva Alla. Tagħmlu bħalma tagħmel l-affarijiet Alla. Dak kollu li Alla għandu huwa tiegħek. Attakkalhom l-identità tagħhom u waqgħu għaliha. Fluqa kapitlu 4. Ġesu, it-tieni Adam, jerġa' jiġi attakkat. Jekk inti tassew li bent Alla. Jekk int kapaċi tgħid il din il-ġebla. Min int? X'tagħmel? U jekk int adora nintik, x'għandek? That's scarily powerful. L-identità tiegħek qiegħda medda. U jekk inti ma taqbalx dal-messaġġ li f'isem Ġesu Kristu niddikjara fuqkom li ħataqbduh, you will miss God's plan for your life. Meta bniedem jibda jgħix fid-dnub, hekk irid id-demonju għax bekk inti qatt m'inti ħatwettaq dak li hemm konness mad-DNA spiritwali tiegħek. Meta inti tgħix fin-nuqqas ta' maħfra, fl-offense, meta inti tgħix fid-droga, meta inti tgħix modi aljenat bix-xogħol. Għaliex taħseb, iżma għadi, għaliex taħseb ħafna Kristjani? Kif isiru Kristjani jiġu hawnhekk, pereżempju, u jgħidu li pastor jitlob għalija biex Alla jtini xogħol. Alla jtihom xogħol, jew ħalli ngħid isibu xogħol. Milli ngħidilhom Alla jtik xogħol. Ejna mlhom sabu xogħol. U x-xogħol li jkunu sabu ibedhom propju milli iwettqu u jiskopru l-identità tagħhom fi Kristu. U minna li li Alla berikni, li għabli naħseb dak xogħol, mhux barka da.
Għax xitan basta jżommok milli tikber fl-identità tiegħek fi Kristu. Li inti taħdem bħal ara li inti taħdem hija barka, imma li inti tiġi maħdum saħta. Are you aware? Are you becoming aware? Say, Holy Spirit, speak to me. Spiritu Santu kellimni. Alleluja. Meta inti tiskopri jisimgħu mokkoma. Meta int u jien, il-Kristjan jiskopri ġenwinament minu x'għandu u x'kapaċità jagħmel bi u fi Kristu, mhux suppost ikabballek rasek, anzi iktar iġiblek umli għax tibda tiskopri kemm kienet kbira
كله. ذاك اللي هو محتاج على الحية وطيبة. باللي عرفتنا لذاك اللي سيهلنا الجلوريا والقوة والنفسه. الويرد واتيه ونفسه، القوة والجلوريا واتيه ونفسه. بالصخة داون الوديد قوتنا لازس والأكبر جيت لكن وادنا بشبيخ ورا اللي تكونوا خلصتوا من التخسير لياو في الدنيا خطية الجبدة خزينة تسيبخوا في الناتورة تعالى. خافنا كريستياني دي ما يعبدوش عجدات يقول لي انتي اتخسام في الناتورة من جديد. انت تتولد من مين؟ الدي ان اي سبيريتواليتي اكتر مني. تعال السبيريتوال لوم اللي انت عندك من فين جاي؟ ولا في تولد؟ أبين الله فيكين متى تولدك. وانت تولدنا في البوست لاكتر قديس. ينا وانت تولدنا في لاكتر بوست قديس. فما يلبدا تبع ولبدا دنوب. عليك انت ولدت بيرفكت بلا تبع بلا دنوب بلا ديفكت في السبيرتو تياك عشان انت السبيرتو تياك هو letteralmente l'istess tale spirito talla. Jina u inti għanna l-istess natura talla. Dak li jattara fuq barra huwa biss it-tinda. Xuħsiba t-tinda. Issa kemm għadek fuq din l-art għandek bżonna għax minn din it-tinda la ma jistax jużak fuq din l-art. Imma sa kemm inti fuq din l-art, il-spiritu tijak li twilit mill-ġdid bih u għaddis. Perfett. Għalek? Amen? Isimawa. Mela jina u inti għanna l-istess DNA spirituali talla. Taf xejdu la DNA? Divinity now available. Oh, naf ti tammel ħafna kristjani nervużi ma jħodux bieċi jgħidilhom mara ma tmux jgħidilhom li int għandek in-natura talla. Imma l-biċċa xogħol ma jafux jaqraw il-Bibja. As simple as that. Flow hemm turrun skritturi tgħidlek li meta għalhekk pereżempju tgħidlek Efesin kapitlu 4 vers 24, għandek l-ewwel Korintin kapitlu 6 vers 17 tgħidlek intom li intom fi Kristu intom issa spiritu wieħed ma' Kristu. Issa jilbsu il-bniedem ġdid li huwa maħluq fl-istess ġbija għaddisa u ġusta bla dnub ta' Alla. Għalhekk il-ġimgħa l-oħra jien għedtilkom ir-revelazzjoni li Alla kien tani, hija mhux li inti tipprova ssir qaddis, inti qaddis imma ma tħallix ix-xitan jew id-dnub jaħkmek, ħalli tibqa' kif Alla weldek. Għalhekk inti kun qaddis mhux sir jew waħda malija ssir qaddis. Inti fhmu? Allima ta' amen. Thank you Jesus. Filippin kapitlu 4 vers 13. Filippin kapitlu 4 vers 13. Skrittura li ħafna minnkom tafuha blamment, u hekk ma tafuhiex kunu għafuha. Bil-Malti tgħidlek għal kollox niflaħ permezz ta' dak min huwa, Kristu. Li qawwini. Bl-Ingliż nippreferija I can do all things through Christ. Inti xi sejjaħ? Kristjan. Christ I am. Not the Christ, but I am the body or part of the body of Christ. There is the head, hemm ir-ras u hemm il-ġisem. Imma il-ġisem u r-ras huma tal-istess DNA.
Tal-istess natura. Iva jew le? Inti rasek u ġismek huma l-istess DNA? Yes, aħna għandna il-qaddisin tagħna wkoll li nħarsu lejhom. Sewwa hawn nies fil-ġisem ta' Kristu u grazzi moli għalihom li aħna narawhom u nħarsu lejhom b'ammirazzjoni. U nixxenqu biex inkunu jekk huma iktar maturi minna u rridu nkun bħalhom, imma fl-aħħar mill-aħħar jiena u inti Ġesu ma qalekx inti kapaċi ħadkun kapaċi tagħmel iktar minn Pawlu, qalek ħadkun kapaċi tagħmel l-istess bħali u aktar minni. Dak klim Ġesu, Ġwanni 14 vers 12-13. Amen. Mela, hawnhekk qed jgħid Ġwanni li bħalma huwa ħantikom biċċa rivelazzjoni oħra, isimgħu. Fejn hu Ġesu? Mela mhux bħalma kien fuq id-dinja, ma bħalma huwa issa fis-sema, int fuq din id-dinja. Battendi di. Mela Ġesu huwa fis-sema. Ġesu huwa bħalissa glorifikat. Ġesu huwa sa bħalissa perfett. Ma passa jien nidneb, sena ftit. Inti meta tidneb, skont Rumani kapitlu 8 vers 10, tidneb biss fil-ġisem li ħatħalli warajk. Issa, tħallihx jaħkmek, għax inti għandek il-qawwa tal-Ispirtu Santu li hemm fik ikbar minn dik it-tinda li qed tilbes. Sewwa, imma int m'intix il-ġisem. Anke jekk xi ħadd jgħidlek ġisem, m'intix il-ġisem. Amen? Inti tgħix f'ġisem u dak il-ġisem iktar ma ssir moħħkom hawn. Iktar ma ssir ewer ta' min int fi Kristu, iktar itmewwet il-ġibdiet tal-ġisem. Amen, aħwa? Alleluja. Salmi 37 vers 4, 37 vers 4. Il-Bibja tgħidilna ix-xenqu fil-mulej u hu jagħtikom ix-xewqat ta' qalbkom. Ma nafx hekk qatt smajtuni ngħidha di, imma hawn min jaqra hekk ara. Ara jiena nixxenaq fil-mulej, mela l-mulej ħajtini dak kollu nixtieq. Mhux ħanejdlek li huwa ħażin li qed tgħidlek għax anke fid-Testament Ġdid tgħidlek dak kollu li titolbu f'ismi jien nagħtihulkom u anke fi Ġwanni kapitlu 17 tgħidha jekk intom iżommu fija u kliem jinsab fikom itolbu kull ma tixtiequ jien nagħtalkom. Sewwa, imma ejn nisimgħuha mod ieħor. Jekk inti tixxennaq fil-mulej,
ix-xewqa tiegħek isiru tiegħu. Allura pratikament intu m'għandhomx ix-xewqa tiegħek, pratikament inti ssir carrier tax-xewqa tiegħu. Amen. Meta jiena kont għadni mhux imwieled minn ġdid u kont għad ma bdejtx għadni nitgħallem ċertu affarijiet, ix-xewqa tiegħi kienu differenti. Kienu affarijiet naturali. Mhux għax illum ma nuħux b'affarijiet nuħux pjaċir b'affarijiet naturali, ikla tajba xorta għad nieħu pjaċir nagħmilha, naħodha. Sewwa nilbes pulit kif joġob lili, irrelevanti x'jaħseb ħadd ieħor ma jimportanix. Xorta għadni jimportani kif nilbes kif joġob lili, sewwa sakemm mhux qed nidnib, sakemm ma tidnibx, ovvjament. Sewwa jekk inti trid issuq karozza sabiħa u ħdimt għaliha, gawdija għalhekk qegħdin il-flus. Amen. Halleluja. Imma qbija ix-xewqa tiegħi llum il-ġurnata huma x'inhuma? Li nara nies isalvaw, li nara nies jinħelsu, li naraw nies jitbirku, li naraw kristjani iqumu, naraw wulied ta' nisa irġiel isiru ġenerali talla, halleluja, li qed jiġri ġewwa r-River of Love. Halleluja. Amen. Grazzi Ġesu. Naraw knejjes jibdew ġo pajjiżi differenti. Għalhekk dal-Ministeru tiġġawwa rappreżentat f'7 nazzjonijiet u għadna ma spiċċajniex, għadna biss fil-bidu. Amen, halleluja. Amen, halleluja. Grazzi mule. Għaliex, mela jiena meta kont fil-ġisem u kont għadni fin-natura, jiena x'importani jekk kulħadd sejjer l-infern. Go to hell, enjoy. Il-problema jiena kont sejjer l-infern magħhom. Amen. Ma mbagħad meta inti qalbek, meta inti verament intaqa' ma' Kristu, ix-xewqa tiegħek inbidlu. Isiru x-xewqa tiegħu. Amen. Halleluja. Da kollu fil-wirt. Amen. Filippin kapitlu 2. Morru hemm. Filippin kapitlu 2. Vers 13 isma' għadi. Kemm minnkom tixtiequ li jkollkom ix-xewqat ir-rida tal-Alla issa f'ħajtek. Kull m'għandek tagħmel jgħid qatta ħima l-mulej. Titwilet minn ġdid. Issa, kull min huwa twilet minn ġdid, kull min huwa mwieled ġenwinament minn ġdid. Dawn ir-realtajiet u veritajiet diġà jinsabu fih fid-DNA f'dik iż-żerrija. Issa jekk inti ma tikbirx ħadibqa' matur u tibqa' gwidat bil-ġisem. Meta jgħid bil-ġisem mhux bis-sassess, jiġifieri anke x-xewqat ikunu tiegħek tal-ġisem naturali. Tifhem? Tifhem? All right, fis-sens ħantik eżempju. Vera, ma fija xejn li inti jkollok karozza sabiħa u tgawdija ħdim talija, praise God, God bless you. Però mbagħad hawn Kristjani li baqgħu fil-ġisem. Jiġifieri karozza wara karozza wara karozza wara karozza. Isma' kemm il-karozza? Inti waħda biss tista' suqta. Qed tifhmu? Jiġifieri flusek. Dak huwa xewqat Alla biex tħallihom għal xi ħadd. Warajk wis probabbli. Allura jekk inti birkek Alla finanzjarment, ixtri karozza sabiħa u gawdija, jekk inti tista' ġġib barat u mbagħad tixtri oħra wara. Imma jekk Alla birkek finanzjarment u Alla jbierek ġeneralment iktar dawk li huma ġenerużi, użaħħom għas-saltna. Aw ħafna fejn tista' inti tkun tagħmel ġid tas-saltna tal-Alla. Amen? Alleluja. Għaliex jekk inti vera qalbek tħabbad bl-istess ritmu tal-qalb tal-missier, żgur ħajkollok l-istess xewqat tal-missier. Amen? Alleluja. Jiena aħna nirringrazzaw l-Alla ngħinu l-orfanatrofi li għandna ġewwa l-Uganda. Però onestament nixtieq nagħmilhom ħafna iktar milli diġà għandhom. Ħafna iktar nixtieq nagħmilhom. Ħafna iktar. Jiena li hija mhux nimnilhom ħajt biss, nixtieq nagħmilulhom palazz dak li għandhom. Għaliex, għax meta inti diġà għandek m'għandekx ommok u missierek, x'tista' tagħtihom li qatt jista' replacejalhom dak? Mela tista' li kieku tagħtihom li jekk isegħun tihom dak kollu li għandhom bżonn. Amen, avolja xi kultant ngħid naħseb aħjar jittieħidilhom ċertu nies li huma sinjuri finanzjarment u jġibuhom naqra bħal l-orfanatrofi għax dawn Amen? Irveri, mux il-materjal sabiħ ma jagħmlekx kontent u ma jagħmlilekx ħajtek. Amen?
Tajjeb li tkun komdu tħallas il-kontijiet u jkollok biżżejjed li anka tgħin il-ħadd ieħor ħallas il-kontijiet li huma fid-tbatija. Mhux dak huwa l-Vanġelu? Amen, mhux dak jassaltna? Grazzi mulej. Imisimgħu għadi. Filippin kapitlu 2 vers 13. Alla hu li jaħdem fikom u jġelkom tridu u tħabirku biex tagħmlu dak li joħġob lilu. Jekk jiena nammar fi Kristu u jien nammar fi Kristu, laqas għandi għalfejn nitolbu x'inhi r-rida tiegħu. Tiġà r-rida tiegħu fija u tiġà jien qed inwettaq ir-rida tiegħu f'ħajti. Għax u stess tiġà poġġija fija li nixxenna biex nagħmel ir-rida tiegħu. Ħanergħu magħhom. Dawk Kristjani għaw preżenti. U dawk Kristjani li tisegwu madwar Malta u għawdex ta' kull denominazzjoni kattolika, protestant, ortodossa, evangelika u ta' dawk ta' bleda denominazzjoni. Ma tixxennax. Kristu man nies mod awtomatiku ta' mhux b'sum. Qablin kull m'għandek biss reliġjon. Għax il-bniedem li huwa vera ġenwinament imwieled minn Alla u fi Kristu, awtomatikament dawn l-affarijiet jifflow jew minnu. Jiena ma mhux post, mhux għax jiena Gordon John Manxe, jiena ma mhux post li jekk ma rridx insemmi il-Ġesu. Awtomatikament. Jekk inti ma tħobbx il-Ġesu, ħajġi żewġ affarijiet. Jew jiena nagħmlek tħobb il-Ġesu, jew nkella nġelek tobot li u l-Ġesu għax taħrab hemm that's it. M'għandix ħbieb in between, jien m'għandix ħbieb. Jiena xi kultant nintaqa' ma' xi Kristjani, ma tantx għad ninsib innhom imma ma xi kultant ngħidu li jiena għandi ħbieb ta' mmur pereżempju l-boċċ il-kla. Immur nilgħab magħhom, immorru noħdu drink flimkien. Kellem ta' fuq Ġesu. Issa, mhux qed ngħidulkom da biex ħadd ma jikkundanna ruħu, imma eżis aħwa. It should become something automatic. It has to be squeezed out of you. Tgħid li jiena kellimthom ma jridux jafu. All right, nifhmek hemmhekk. Imma jiena qiegħed hemm biskop, I am a man on a mission. Amen. Għaw xi ħadd hawnhekk qiegħed f'pożizzjoni, fuq missjoni f'din id-dinja, amen. You're on a mission from heaven, amen. Hallelujah. Grazzi mulej. Mhux qed ngħidlek li tkun salvaġġ, kun sensittiv, isma' l-Ispirtu Santu, sewwa u idħol jekk għandek iċ-ċans bl-erf talla, bl-imħabba u bil-verità. Amen? U m'hemm bżonn tala id-dil dakinhar. Xi kultant ġast qed tiżra żerrija. Amen? Xi kultant qabli titlob talba ma' xi ħadd. Amen? Alleluja. Grazzi Ġesu. Kolossin kapitlu 1. Kolossin kapitlu 1. Dirajni għal-ġimgħa l-oħra nerġa' narajilkom għal dak sew insejtu għal dak li ma rajtuwix. Vers 21. Intom kontu l-bot minn Alla u għedewwa tiegħu minħabba l-ħażen ta' ħsibijietkom. U għemilkom. Imma issa kulħadd jgħid issa, mhux la mmur il-ġenna, daw il-wedid mhux la tmur il-ġenna, ħwada daw il-wedid issa. Imma issa sirtu ħbib tiegħu. Kemm minnkom kunu onesti, kunu onesti. Issa, jiena nemmen fil-biża' Alla, imma kemm minnkom tgħid li passa jiena nibża minn Alla bħal speċi nibża noqgħod il-bot minnu għax nibża li jew innaf jiġġudikani jew jikkundannani jew jaqbad nitfall l-infern, nibża jew jibgħat li xi marda, nibża jew jinnaf jitfani ġo xi accident. Kemm minnkom onestament mhux ħanikritikak tibża. Jew kont qabel tibża hekk, dawn l-affarijiet. Qabel kont dal-persuna. Aw kont? Aħwa, ismawni. Alla, il-missier, mhuwiex kontra tiegħek. Ħabbek meta kont għadek ħmieġ. U ma tafakx l-infern meta kellu kull opportunità jagħmilha jekk rid.
U kien ikun ġust li kien għamela, għax kun ħaqqe. Issa ħajtfek l-infernu jikkundannak u jisawtek u jmardek li inti bnu. Alla jħobbok iktar meta kont midneb jew jħobbok iktar meta inti ben? L-istess. Le ta' Alla jħobbna ħafna iktar illum. U kif nafu da? Għax vera Alla jħobb id-dinja. Imma Ġesu għalli bħal ma l-missier ħab lili. Ekku jħobb lilek. Alla lili ma jħobbnix bħal ma ħobb id-dinja. Alla li jħobbni bħal ma ħobb l-ibnu Ġesu. Dak lim Ġesu għu. Issa, xut minnkom għandkom għed tiġi ċallenġjati b'daw ħsibijiet. Taf xie tissar għax tiġi ċallenġjati? Because your identity is not correct yet. It's not healthy. Allura tibda tara l-Alla b'mod ħażin. Isek inti tara l-Alla b'mod ħażin, ħa tara li l-ek nifsek b'mod ħażin għax inti riflessjoni tiegħu. Mux għadnejlek jina għabba tidnub u għataffeċ, jekk inti tħossok komdu fid-dnub laqqas għandi għalfejn nejlek xej. Diġa t-turi bl-aktar mod ċar b'emilek li inti mux imwilet miġdi. Għax labda b'nida minn wilet minn Alla huwa komdu fid-dnub. Il-bnidem li huwa mwilet minn Alla id-dej u d-dnub. U d-dnub mux bil-forsess jew da jew droga. Il-fat li inti tkun il-bot minn Alla u minn rida tiegħu għandha dejqek. Amen. Hallelujah. Thank you, Lord. U by the way, għal-mizzewġin, għamlu sess kem tifilħu, minn filħu zafraġija. Imma għal-mizzewġin dak biex, Ma tmux taħseb li z-żewġin, għax qabel kienu jgħidu fil-istorja, ma nafx xut minnkom li intom naqra kbar fl-età, kienu jgħidu laqqas fi żwieġ ma ngħidulna, kienu jgħidulna tagħmlu sess jekk ma tagħmlux għat-tfal. Ġilu smajtu għadija? Dik hija ereżija u m'hemm skrittura waħda fil-Bibja tibbekja. Jekk ma kontx Adam u Eva. Għax ovvjament id-dinja kienet vojta, bil-fors kellek tagħmel roxmada. Tittimlija b'xi ħaġa. Amen. Alleluja. Għal miż-żewġin, jekk taqraw il-ktib ta' Salamun, Songs of Solomon, huwa mimli bidajat eccellenti kif għandek tħobb il-martek u l-żewġek. Amen. Pratikament jgħidilek tħallilhomx rokna li ma skoprejtix. Imma għal miż-żewġin, toqgħodx ħabbar rasek, għal miż-żewġin biss. Dik hija Bible ta' mhux Gordon John Marshall jgħidlek. That's Bible. Imma għal miż-żewġin, kulħadd jgħid għal miż-żewġin. Amen. Halleluja. Praise God. Għal miż-żewġin. Isma' dawk huma affarijiet li huma Alla tom lill-poplu tiegħu. Amen. Grazzi Ġesu. Mela r-rida tiegħu qiegħda fik. Il-missjoni tiegħu. Mela simgħu Ġesu x'qal, Ġwanni 21. Bħalma għal-missier bat lili, ek jiena li bat lilkom. Ismaw għal-missjoni tiegħu saret il-missjoni tiegħu. Qed tindunaw aħwa? Il-qdussija tiegħu, vers 22 ta' Kolossin, immissa sirtu ħbieb permezz tal-mewt ta' ibnu, moti għal-mewt skont il-ġisem, biex dan irressaqkom qudiemu qaddisa safja u bla għajb. Kemm il-darba żommu intom iżommu sħaf il-vidi. Sodim la ma titħakkru mit-tama tal-Vanġelu. Kama minnkom temnu li Alla huwa bla dnub. Bla għajb. Imma mhux għal Alla tgħid tgħidilkom. Fi Kristu, Kolossin 1, vers 21-22. Ġesu, b'dak li għamel għalina fuq is-salib, ressaqna qudiem Alla bla teba, bla dnub u bla għajb. This is not religion. This is heaven invading earth. Amen, halleluja. Amen. Grazzi Ġesu. L-ewwel Ġwanni 4, vers 8, din għandha tkun fin-natura tiegħek u hekk hi. Għalhekk huwa mhux normali li Kristjan jobod. Jobod id-dnub u jobod dak li Alla jobod. L-ewwel Ġwanni 4 vers 8 taf xi Alla huwa imħabba.
int frott tal-imħabba. U l-imħabba talla, Romani 5 vers 8, tiġa tammar f'qalbek. Għax l-Ispirtu Santu ġim sawwa fuq qalbek u f'qalbek willet l-imħabba talla. Jina u inti mwilda minn Alla, imħabba, u mwilda b'natura tħobb. Jak għal minn mwiled mġdi. Issa, ma jfissirx li inti l-ġisem mux ħajtik il-tentazzjoni li żomm u żomm il-graġis u titpattija, il-ġisem iva dak jak jagħmel. Imma dak mux int, dik il-libsa tijak. Tgħix skont il-ġisem. Ejx skont l-Ispirtu talla fik, fi Kristu. Amen naħwa? Halleluja. Kama minnkom temnu li Alla huwa ġust. Nippreferija ħafna iktar bl-Ingliż, righteous. Fit-tieni Korintin kapitlu 5 vers 21. Tafu dik l-iskrittura? Alla tak l-istess natura tiegħu tafu. He made you righteous. Do you know that God calls you righteous? Not become, you are. Dak li ma kienx jaf x'inhu dnub, Alla għamlu dnub għalina. Biex permezz tiegħu aħna nsiru il-ġustifikazzjoni sin, God made him sin on our behalf, so that in him we may become well, you don't look righteous. That's because you're blind. Righteousness ma tfissirx bum balalu da. Ġesu balalu. Is he righteous? Ftakar righteous. Mux natura, natura waħda, ma żewġ karatteristi. Ħaruf u lju. Ħaruf mal-gburi. Ħaruf mal-ubli. Mal-gburi u self-righteous. Kien joħroġ il-diljun ta' tributa Ġuda. Tridu iktar? Kemm intom zaqqeqin? Ara xilu ġessa hawnhekk ejja nżommu l-istess entużjażmu. Aħna uritna l-dewwa talla. Kemm minnkom tafu li Alla għandu l-dewwa? Taf il-Bibja tgħidlek l-istess dewwa tiegħu talla salu l-dewwa tiegħek? Alla huwa ħabib ma' kulħadd. U inti taħseb li inti taf aħjar minn Alla, vera. U bħal xi ħadd balalu fuq tal-luġi qal manka lati ta' dawk jidħlu l-ġenna x'Alla jħobbok. Imma dak jobbodu lil Alla. Issa aħna nitolbu Allati u ningrazzjaw l-Alla rajnati, reliġjużi minn kull sfera u minn kull kamp iduru lejn Kristu. Imma ma tmux minn tmut hekk ta'. Għax mux ħassib ħabib jilqak. Grazzi Ġesu. Għalek aħna, mela, u tolbu għall-dewwa ta'ko. Dak Alla għallina jtolbu għall-dewwa ta'. Ma pratikament la dewwa ta'na jekk inti tinnota għal-Kristjan issa, huma l-dewwa tiegħek għax huma l-dewwa t'Alla. Ġilli intu tajtu għadi. Amen. Halleluja. Infatti hekk tgħid Filippin 3:18. L-uġieħ tiegħu huwa l-uġieħ tiegħek.
dak li nikket lilu, inti il-Bibja tgħidli titkellem fuq dak li nikket l-Ispirtu tal-Alla. Fl-ewwel Tessalonikin, kapitlu 5, fl-Atti tal-Apostli titkellem fuq hemm affarijiet li niktu iġibu diqa lill-Ispirtu tal-Alla. Ħandikom eżempju. Inti taħseb l-Ispirtu tal-Alla jieħu pjaċir meta inti toqgħod tara film ruxma ta' da u ruxma ta' oxxenità u daħk sfurzat u tqanżieħ bħal plejs li ħajsiru f'Malta fi żmien tal-miliet u qatta ċwiċ anka Kristjani imorru jħallsu biex joqogħdu jitqu bitqanżieħ. Taħseb l-Ispirtu tal-Alla ma jitnikkitx f'dawk l-affarijiet. Nuħu pjaċir ta' biċċajt jiena, ma ċajt mhux maħmuġ. Mhux ċajt li nżuffjetta baffat ta' Kristu. U meta ngħid xi ħaġa abominazzjoni nagħmilha play. Dawk għandhom iniktu nistalla għax Alla jammar fihom. U dawk li jieħdu pjaċir bihom qed turi ċar li inti maħkum mid-demonju. U tista' tmur is-seba' visti kuljum. U ddur il-knejjes kollha u kampnari u minn kull stil u kull tipu kull kulur. Ma jfisser xejn. Zero. Halleluja. Dak li weġġa' qalb missieri weġġa' li qalbi. Nitħassrek għax jekk tmut f'dak l-istat ħatmur fl-abbissi tal-inver. Imma li ħenna għalik u għal dawk in-nies li għadhom għomja f'dan l-affarijiet. Fl-Atti tal-Apostli 10 u anka 26. Tiftakar Pawlu x'qal? Qal il-viżjoni li rċevejt hija l-viżjoni ta' Alla. Liema viżjoni? Li issa il-ġentili u l-Lut huma kollha l-istess. Għax wieħed kien mitluf il-bot ħafna. Liħor kien mitluf iktar viċin imma tnej kienu mitlufa. U issa permezz għad-dem ta' Kristu, it-tnej resqu saru ħaġa waħda malla u dak kollu li kien jiġi meqjus bħala imniġġes u midneb u maħmuġ, issa Alla m'għadux jsejjaħlu imniġġes maħmuġ, issa jsejjaħlu qaddis. X'qallu lil Pawlu fl-Atti tal-Apostli 10? Qallu Pawlu, dak li jien nsejjaħ nadif. Issa jaħlux inti imniġġes. Għal min kienet jgħid. Jiġifieri l-poplu kollha tad-dinja issa kollha huma prezzjużi għal Alla. Kollha jistgħu jsalvaw. Mhux il-Lut biss, kulħadd jista' jsalva. Ma tagħmilx differenza li ma background ġej sinjur fqir, bla skola u b'ħafna skola. Straight, gay, lesbian, bisexual, no sexual, asexual, bisexual, alphabet, all sexual, whatever. Ġessu permezz demmu tista' tersaq lejn Alla. Simple as that. Alla ma jagħmilx differenza lil min jiffavorixxi hekk tiġi għandu permezz ta' Ġesu. Amen. Il-battalji ta' Alla aħna xejdinna f'Efesin kapitlu 6 ilbsu l-armatura ta' Gordon. Mela għandu bżonn armatura. Arwin mu jizgu. Mela l-battalja li Alla meta ngħidu jitqabad, Alla mhux qed jiġi jitqabad, orraj? Għax Alla jekk jagħtas il-lejla kollha kemm aħna niddiżintegraw. Imma hemm battalja li anka fis-sema ġiet
Meta d-demonji u l-anġli li waqgħu għamu kontra Alla. Kif għalabhom? Bl-armatura tiegħu li talilek illum. Aħna nilbsu l-armatura ta' Alla, mhux l-armatura tal-Apostli, jew l-armatura tal-Qaddisin, l-armatura ta' Alla. Alleluja! Gloria lil Mulej! Amen! Il-rejection tiegħu hija rejection tiegħek. Dawk li reġettaw lilu, reġettaw lilek. Dawk li ma jilqawx lilkom, laqqas jilqaw lil dawk li bagħtkom. U lilkom jobodukom Ġwanni kapitlu 15, għalilkom Ġesu. Jobodukom. Għax l-ewwel mamlu badu lili. Mela il-weġġat talla, weġġat ġifieri dak li jniktuh. Għax Alla jħobb il-bniedem. Anka bħalma ġiletilkom ħanerġa' ngħidha. Kollu Alla fil-libertà jħallih jieħu dak li huwa għażel. Imma x-xitan jobot anka lil min iħobbu. Satana jobot lis-satanisti. Imma Alla l-missier ta' Sidna Ġesu Kristu iħobb ukoll lil min jobodu. U m'hemm bżonn tkun satanista x'inti tilbes xi tip ta' sut u għax inti tmur xi quddiesa sewda ta'. Is-satanisti satanistess qala di huma dawk kollha li huma rebelluti kontra Alla. Satana x'għamel? Ribella kontra Alla. Allura x-xitan, il-klab tax-xitan huwa ħafna ikbar milli taħsbu aħwa. Il-klab tad-demonju huwa ħafna ikbar milli naħsbu. M'hemm bżonn tgħidih. Kull ma tgħid jiena marriġ ikun naf x'hemm b'Ġesu. X-xitan kontent. Dak tiegħi. Ftit ilu f'Malta kien hawn wieħed li ġie intervistat. Satanist. Tafx qalu? Di għandha tkun wake up call għal ħafna Maltin ta'. Għal jiena ġieli mort quddisat tal-Knisja Kattolika. Qalu hemmhekk tgħix kemm nara nies minn tagħna. Issa mhux qed ngħidlek il-Kattolċi kollha hemmhekk. Imma onestament, jekk inti tmur knisja x'inhi, tista' tkun protestant ortodossa. U inti ma tinbidel qatt x'ilma doffi qed tmur tagħmel hemm. Jekk inti hemmhekk fejn qatt ma tara qatt. Helsin ma tara qatt. Nies jinbidlu ma tara qatt, jista' jkun laqqas Ġesu ma jiġi hemm. Imma inti hekk imdorri għax dik ir-reliġjon tagħna. Hallelujah. Praise and worship can come. Ir-rebħiet ta' Kristu, il-vittorja ta' Kristu fuq id-demonju, fuq il-mewt, fuq id-dnub u mar-rebħiet tiegħek. Halleluja, glorja lil Mulej. Meta tinsa li inti jiben u tinsa il-missierek tas-sema, tispiċċa taġixxi ta' skjav. Għamel kollox mill-identità tiegħek minn fi Kristu. Għejx ħajja fl-Ispirtu Santu. Imxi bil-fidi. Imita lil Kristu. Pawlu xejt, l-ewwel Korintin 11:1, imitaw lili bħal ma jiena nimita lil Kristu. Aħwa, inti taf li inti tista' timita l-Kristu? Jiena nimita l-Kristu il-verżjoni ta' Gordon. Mari timita lil Kristu il-verżjoni Mari.
Felicien timita l-Kristu il-verżjoni ta' Felicien. Fabien timita l-Kristu il-verżjoni Fabien. Aħna l-koll il-ġisem ta' Kristu. U aħna msejħa biex nimitaw lilu fuq din l-art. Amen. Ftakar li d-demonju ma jridekx li timxi fl-identità tiegħek. Għaliex jekk ma timxix fl-identità tiegħek, qatt minn ħatwettaq il-pjan tal-la f'ħajtek. Imeta lil mulej. Ftakar li inti maħbub minn Alla l-Missier u ma tista' tagħmel xejn milli twaqfu joħobbok. Għalhekk il-Bibja tgħidlek għejx fi Kristu, imxi fi Kristu, għejx bil-fidi, mhux tgħidlek ipprova akkwista, tiġa int għejxa. Amen naħwa? Dak kollu li prova jisraqlek l-identità tiegħek fi Kristu, ilgħu illum ġarfu kissru f'isem Ġesu Kristu. Amen? Id-nub ġi biex jisraqlek l-identità tiegħek. F'min int, f'x'għandek u x'inti kapaċi. Tpaxxix iktar f'isem Ġesu Kristu. Wettaq il-pjan tal-la f'ħajtek. Ejja nbaxxu rasna. Alleluja. Grazzi Ġesu. Tkellem mal-mulej issa stess. Fejn inti? Fejn l-għadu daħal jew ħallejtu da jidħol jew alienajt ruħek u saraqlek id-destin tiegħek. Jekk saraqlek x'imkien id-destin tiegħek l-għadu għax meslek l-identità tiegħek. Ftakar min int fil-mulej. Ftakar li tak il-natura tiegħu. Ftakar li tak il-quddusija tiegħu. Ftakar li jagħmlek ġust iġġustifikat bħalu. Ftakar li jagħmlek bla teba bla għajb bħalu. Ftakar li tak il-qawwa tiegħu. Ftakar li tak l-isem tiegħu. Ftakar li tak l-abilità tiegħu li permess jew inti tiflaħ għal kollox. Bekk ħatikber is-saltna fuq din l-art. Bekk ħatikber is-saltna fuq din l-art. Bekk tikber il-Knisja fuq din l-art. Amen? Lejla għaw xaħat jgħi li passer kelli bżon nisma din il-messaġġ. Għaw xaħat għalli dej. Kunu onesti mal-mulej. Amen? Grazzi Ġesu. Issa. Ekkaw xaħat lejla jgħi li passer jien għadni minix imwilet miġdi. Għaw xaħat lejla jgħi li passer jien għadni minix imwilet miġdi. Għadni minix salvat u għadni minix żgur jekk kienix maħfur jekk kienix ser il-ġenna. Aħwa, minna Kristu ma tmux il-ġenna. Triqija waħda u dejqa. Don't mess that up. Jekk hemm xi ħaġa li jien qed u ma ġbitekx, jekk hija fil-Bibja ma jiddispjaċinix. Il-problema mhux tiegħi tiegħek. Għax sinjali għax verità li fsitlek xi kallu. Se kienet xi ħaġa li lilek weġġatek imma m'għandimiex fil-Bibja, tista' tiġi tiffaċċjani biha u napologizza. Imma jekk qed xi ħaġa li taf li hija l-kelma tal-Alla u lilek dejqitek, mela mhux miegħek tittoħodha, tittoħodha mal-mulej. Għax jiena m'iniex qiegħed hawn biex noġob il-bniedem. Jiena qed hawn biex noġob lil Sidna Ġesu Kristu. Amen. U lilu jien irid ngħaddi rendu kon. Alleluja. Li kieku qed tinsir popolari, kont immur fil-Parlament. Għax hemmhekk tipprova toġob in-nies biex tieħu l-vot. Amen. Alleluja. U għaluli tajjeb inkun fil-Parlament. Għallu tista' toħroġ, imma tagħmel ħajqa ġewwa. Għax il-kesħa. Ay maħej. Alleluja. That would be a party, yeah? It would be a lot of fun. Amen. Għaw xaħat il-lejla il pastor, il-lejla nixtieq nagħti ħajti lil Ġesu, nixtieq nkun salvat, nitwilet minn ġdid u nixtieq nitlob il-Alla biex jaħfir lil nubedi. Jekk dal-persuna jenti toqgħodx tistenna jum ieħor jew darba oħra, ħanod naħseb għax taħseb. Hell, heaven. Which is better? Hello. Your hell? Low. There's no very much choice, right? There's the best one. U tiġa ħallas għalija permess ta' Ġesu. Kol ma tek tagħmel hija tgħidlu mill-iva numilja ruħi,
salvani. Għaw xaħat il-lejla kapaċi jgħida dil-lejla l-ewwel darba f'ħajtek. Oli dek. Għaw xaħat il-lejla l-ewwel darba tixxita ta' ħajtek il-Kristu. Oli dek. Għaw xaħat kollha kemm intom salvati jien. Żgur li inti li kieku tellek tmut. U xi darba ħatmut żgur għandek is-sigurtà li jien salvat. Mena hawn iktar, għaw xaħat ieħor jagħti ħajtek il-Kristu oli dek. Kulħadd iqum bil-wifqa. Ejja nqumu, ejja nitolbu. Alleluja. Kulħadd jitlob mi għajd it-talba għal dawk li intom qegħdin fuq Facebook jew YouTube u televiżjoni. Għajd it-talba warajja minn qalbek. Number 1, trid temmen li Ġesu Kristu huwa l-Ibn Talla. Trid temmen li Ġesu mitalik fuq is-salib. Trid temmen li Ġesu għamil newwit mat-tielet jum. Trid temmen li huwa vera l-unika situ salvatur tiegħek. U tiddindem u ddur minn ħajtek u ddur lejn Ġesu. Il-moment li inti ddur lejn Ġesu waħda, awtomatikament inti tagħti darek lid-dinja. Simple as that. Dulla Ġesu, mbagħad awtomatikament inti tgħaddi darek id-dinja. Ma tistax tagħna id-dinja u tagħna il-Ġesu. Amen? Jekk dal-persuna jinti daw kollha li olejtu jdejkom, jew suppost olejtu jdejkom, jew inti fuq YouTube, televiżjoni, Facebook għid talba wara minn qalbek ejda. Ejdu minn sir qaddis, kulħadd jgħidha miegħi minn qalbek ejda. Ejdu minn sir qaddis. Grazzi tal-kelma qaddisa tiegħek. Mulej Ġesu. Illum naraf li jiena midneb. Illum naraf mulej li għandi bżonnok fil-ħajja tiegħi. U naraf li mingħajrek ma nistax insalva. Ġesu salvani. Numilja ruħi qudiemek mulej. Millum il-qudiem ndur b'qalbi kollha lejk. Aħfil li Ġesu. Aħsilni bid-dem qaddis tiegħek. Nemmen li inti li benta l-ħaj, mit-talija fuq is-salib. Ma t-tielet jum inti rxixtajt u llum inti tirrenja fuq il-mewt, id-nupu fuq id-demonju. U llum inti tamilni tiegħek mulej. Nirrinunċja u niċħad id-demonju u l-pjanijiet kollha tiegħu. U ngħid iva lilek Ġesu minn qalbi. Millum jiena tiegħek mulej. Ma rridx id-dinja, ma rridx l-infern. Irrid lilek Ġesu. Mulej tiegħi u Alla tiegħi. Grazzi tal-li salvajtni. Imrini bil-kuraġġ, imrini bil-Spiritu Santi. Ħalli millum qudiem ngħix għalik mulej. Lilek nagħti kull glorja u tifħir f'isem Ġesu Kristu. Halleluja, għatu ċabxiba kbira lil-mulej. Grazzi mulej. Daw kollha li intom. Mwilet miġdijt, ismek ġi miktub fi ktib tal-ħajja. Kompli jaqra l-Bibja, tkellem mal-mulej fit-talb, u għajja xirek ma hawnhekk kull nar ta' erba' nar ta' sif is-seba' ta' flaxija, u l-ħadd fil-ħodu flaxxa. Pija, jekk dal-messaġġ birkek, ixxarjaħ. Ixxarjaħ fuq il-YouTube, fuq il-messaġġ tiegħek fuq Facebook, fuq fejn trid. Ħalli tbidek il xi ħadd. Il-paċi magħkom narawkom, jekk kellha